Dalgħodu f'Marsa Skala tellet l-ewwel edizzjoni ta' Festa Ton. Din l-attività kienet immirata biex tqajjem aktar għarfien dwar settur daqstant importanti, dak tas-sajd u anke biex jiġu ċċelebrati is-sajjieda lokali. F'Marsa Skala kien hemm bosta attivitajiet edukattivi għall-familja kollha, bankarelli bit-tonn u ikel relatat mal-ħut, kompetizzjonijiet u anke mużika live. One News kellem ma' uħud minn dawk preżenti fosthom bejja, organizzaturi tal-attivitajiet kif ukoll residenti lokali li marru biħġarhom għal din l-ewwel edizzjoni ta' Festa Ton. Aquatic Resources Malta hija aġenzija li la qisu sena nifukaw fuq akwakultura u riċerka u anke fuq is-sajt. Għandna proġetti differenti fosthom eżempju fuq l-aċċol, qed inkabru l-aċċol u l-pagri u anke qed inkabru r-rizzi u anke tal-fisheries ikonna id-DCMEP ngħidulu bażikament hija riċerka fuq l-irkabti tas-sajt u bażikament aħna bid-dejta nagħmlu analiżi tad-dejta tagħna u anke nibagħtu għall-Unjoni Ewropea. Aħna bħala grupp Armar Sant'Anna tal-festa qegħdin insajru it-ton qiegħed fuq il-barbecue, xi ħaġa organizzata llum din il-festa hawnhekk ġewwa Witilgħin. Ovvjament grazzi għall-Ministeru li kellna xorti li tkun hawnhekk ġewwa Witilgħin. Ħadna sehem fiha u naħseb li kienet diġà ta' suċċess għalkemm għadha tibda ilha miftuħa satej u nofs kienet ta' suċċess ħafna. Xrajna ton sabiħ ħafna. U għaw ħafna attivitajiet, għaw tonles, sajru, għaw il-kant, għaw jideraw pjaċir, anka minn għandu tfal, juhu pjaċir ħafna. Din l-attività ġiet imtella mill-Ministeru għall-Agrikoltura, is-Sajd u Drittijiet tal-Annimali flimkien mal-Kunsill Lokali tal-Marsa Skala. Waqt il-ftuħ ta' Festa Ton is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali Alisha Buġeja Sajd qalet li l-avvenimenti bħal dawn ikomplu jesponu l-ħidma tant importanti tas-sajjieda tagħna filwaqt li jiżdied l-arfin dwar dan is-settur tant importanti għal pajjiżna. Hija komplet tgħid li l-festi bħal dawn joffru anke nifs ġdid għal dan is-settur u jkomplu jpoġġu aktar dawl fuq ix-xogħol importanti li wettqu is-sajjieda lokali biex il-familji Maltin u Awċin jingħataw prodott lokali u frisk għall-konsum tagħhom.